Anke waqt dibattitu parlamentari mill-aktar sensittiv dwar ġustizzja fil-mod ta' Żagħżugħ Ġampol Sofija, l-Oppożizzjoni Nazzjonalista għażlet li tkun partiġjana u diviżiva. Wara diskors partiġjan tad-deputat tiegħu Ġerom Karwana Ċilja, Bernard Grech il-kap tal-Oppożizzjoni saħansitra infexxjajja lill-Prim Ministru bħala patetiku waqt id-diskors tiegħu. L-aġġir ta' Grech ġie segwit minn deputati oħrajn tant li l-Speaker Anġlu Farrugia kellu jwaffqu għal aktar minn darba. Nagħti argument għal dak li qed tgħidu intom kompletament żbaljat. Intom qed tgħidu x'ħadd qed jipprova jagħtil xi ħadd, qed tgħidu li xi ħadd qed jipprova jkellem il-maġistrat biex tagħti. Din hija asserzjoni tal-biki, Sur President. Tal-biki. Asserzjoni tal-biki. Jiena, Sur President, dan huwa proċess. Dan huwa. Onorevoli, naħseb inti ħajkollok. Onorevoli Sur President, patetiku ma jgħidlix. Di mhix l-ewwel darba li l-Oppożizzjoni kienet partiġjana f'dibattiti sensittivi tant li wkoll kienet telqet il-barra f'dibattitu dwar il-vjolenza domestika fost oħrajn.